Il-vaċċin ta' tfal huwa sigur u jnaqqas bosta komplikazzjonijiet. Dan huwa kliem il-konsulent pedjatriku b'esperjenza l-professur Viktor Grek li kellu messaġġ wieħed għal ġenituri ta' tfal bejn il-5 snin u l-11 sena. F'kummenti li tal dan l-istazzjon propju fil-jum li beda jingħata l-vaċċin lil din il-kategorija ta' età f'pajjiżna. Il-professur Grek għal kif meta wieħed ilaqqam lill-ibnu jew bintu ikun qed inqas ir-riskju ta' xi komplikazzjoni. Il-vaccine issa hija tested ma tantx hemm inkwiet fuqha. Għandna minn tagħna nippuxxjawha ħafna, raġuni hi li bħalma naraw varjant wara varjant daħ jibqa' jdur. Allura l-aħjar flok tilab Russian roulette li t-tifel jew t-tifla tiegħek ilaqqathom il-COVID u jlaqtu xi komplikazzjoni tal-COVID alla volja riskju żgħir, ir-riskju li jaqbadhom xi complication bit-tilqima huwa ferm iżgħar mir-riskju ta' COVID dejjem idur fl-aħħar jikdmek u forsi jagħmellek xi ħaġa. Il-konsulent fl-Isptar Mater Dei żied jgħid kif it-tfal imlaqmin bil-vaċċin kontra l-COVID-19 ikunu fl-istess ħin qed jipproteġu lil dawk vulnerabbli inkluż lil sħabhom u qrabathom. Jekk it-tfal ikunu mlaqmin qed jipproteġu tfal oħra illi t-tilqima ma ħadmitx. Pereżempju tfal qed jirkupraw minn chemotherapy. Pereżempju, jipproteġu wkoll adulti illi għandhom problemi, tipo n-nanniet. Forsi għandek xi nannu li nanna li t-tilqima ħatta bil-boostab kollox u ma tantx ħadmet. Il-tabib ta' tfal f'messaġġ ċar għal li l-vaċċin diġà beda jingħata li tfal f'pajjiżi oħra u kollox qed juri li dan jaħdem. Id-doża jinqas iva, jinqas apposta tfal. Ġifieri dawn it-testjati barra minn Malta, it-testjati fil-laboratorju, it-testjati f'gruppi żgħar u issa barra minn Malta ta' problemi jitteluf ta' dozi fit-tfal. Sissa, ġifiri minn jgħidlek għax ma nafux ħajġri, attualment nafu. Il-kunsinji tal-vaċċina tfal waslu f'Malta it-tnejn u mal-ewwel bdew jingħataw li tfal vulnerabbli. Wara mbagħad tibda maratona ta' ħidma u tilqim biex it-tfal f'pajjiżna ikunu mlaqma huma wkoll.